Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut? Għax rajna l-kewkba tiegħu tiela u ġejna inqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawat u Ġerusalem kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin, il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rrid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. Huma qalulu f'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta: u int Betlem ta' Ġuda, le m'intix li żgħar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jra l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ il-maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih diritilhom il-kewkba. Bagħthom Betlem u qallhom: morru staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew jgħiduli ħallina wkoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-Sultan telqu u wara l-kewkba li kienu raw tila bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u wafqet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewkba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw lit-tifel Mommu Marija, inxteħtu fl-art qudiemu. Fetħu t-teżori tagħhom u offrowlu rigali, depp, inċensu, mirra. Imbagħad billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux lura għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Tal-Evanġelju eżisti li l-Knisja qiegħda tħabbrilna propju fil-ħadd imsejħa tal-Epifanija, hija manifestazzjoni ta' Alla. Hekk huwa Evanġelju li aħna forsi rajnieh f'ims, insibuh fil-prasepju u madwaru anke mal-medda ta' snin nibtu diversi biex ngħidu hekk ġrajiet, leġendi, interpretazzjonijiet, ħaġa oħra. Nixtieq li morru għall-qalba ta' din il-festa kbira tal-Epifanija, ta' din iż-żjara ta' dawn in-nies orrief, il-maġi li għamlu lil Ġesu. Jekk ikollna nasru kollox, x'inhu l-messaġġ li l-Evanġelju rid iwasslinna eżistijej, li l-Knisja titħabbrilna? Il-messaġġ idur dwar il-persuna ta' Ġesu. U dak li l-Evanġelista rid iwasslinna huwa dan. Il-Lut kellhom ħafna l-idea illi l-Messija li kellu jiġi għalihom. Mentri f'Ġesu naraw illi il-Messija li huwa hu jiġi mhux għal-Lut biss, għal-Lut ukoll u għal-Lut l-ewwel. Imma Ġesu jiġi għal kulħadd. Inkluż dawk li ma kinux parti mill-poplu Ludi. Dawn il-maġi, in-nies orrief illi ma kinux parti mill-poplu ta' Iżrael, ma kinux immexxija mill-fidi tal-rivelazzjoni, ma kinux immexxija mit-Torah, ma kinux immexxija mill-ġrajiet tal-kelma ta' ukoll Ġesu jiġi għalihom. B'xi mod il-mulej jilħaqhom din l-imbir Kastilla tfisser dak kollu li tfisser, imma kien mod li huma fehmu. Alla sab il-mod tiegħu kif jidħol fil-ħajja tagħhom u jiġbidhom lejn Ġesu. U dan hu s-sinifikat kollu tal-Epifanija li Kristu ġie għal kulħadd anke għal dawk li kienu għadhom parti mhumiex mill-poplu tal-Alla u fi Kristu issa l-umanità kollha tista' ssir il-poplu tal-Alla. Dan kien ifisser però l-ewwel ħaġa illi il-poplu ta' Iżrael kellu jirrealizza li dak li Alla kien qed jagħmel fih mhux biex jibqa' fih imma biex permezz tiegħu jilħaq il-ġnus kollha. B'xi mod din kienet tema li kienet diġà qiegħda titfaċċa f'xi profezziji mit-Testament il-Qadim. Iżrael li ġralu imma flok irrealizza u fehem aktar din is-sejħa li Alla kien qed jagħmillu li hu kien strument, dan il-poplu kien strument li Alla beda bih imbagħad minnu rid jilħaq oħrajn.
Il-poplu ta' Izrael għamela daqsxejn ftit differenti. Alla beda bih imma rrid jingħalaq fih innifsu b'din l-esperjenza li Alla kien qed jagħtihom. U hawnhekk għandna l-ewwel talima tagħna eżistijej. Aħna bħala komunità, bħala knisja, bħala għaqda, bħala moviment, bħala prayer group, bħala mixja li jint qed tagħmel x'inhi. Aħna sirna grupp magħluq fina nfusna, jew konxi li l-grupp tagħna, l-komunità tagħna, il-parroċċa tagħna semmi trid tinfetaħ għall-oħrajn. Għaliex Alla anke l-Knisja eżisti jiskop fiha nfisha biex tkun komunità magħluqa. Imma permezz tagħha Alla jrid jilħaq il-tant u tant persuni oħra. Xi drabi aħna jista' jiġrilna kif ġara l-poplu ta' Iżrael, naħsbu li aħna għandna kollox, għandna s-sagramenti, għandna l-Ewkaristija, għandna l-kelma tal-Alla, għandna s-saċerdozju, għandna kollox, u nkunu kuntenti bina nfusna. Mentri l-mulej jeżisti jrid jużana anke bħala komunità biex ninfetħu għal tant persuni oħrajn. Permezz tal-Knisja irid jilħaq id-dinja, qalbna tkun kbira fil-Knisja daqs kemm kbira d-dinja. Qalbna tkun kbira daqs kemm kbira d-dinja. Mela l-ewwel talima li nieħdu eżisti mill-Evanġelu li Ġesu ġie għal kulħadd, għal kull bniedem. It-tieni talima li nieħdu hija li Ġesu jinqeda bina l-ewwel li nagħmlu esperjenza tiegħu biex jilħaq l-oħrajn. Mela aħna noqogħdu attenti li ma ninalqux fina nfusna, fil-gruppi tagħna, fil-qadiet tagħna, fija nnifsi fil-ħajja tat-talb tiegħi, imma rridu nkunu strumenti f'idejn Alla biex jilħaq tant oħrajn. It-tielet ħaġa li hekk naraw f'dan il-Vanġelu hija kif Alla jilħaq il-bniedem bil-mod kif jifhemu. Dawn fehmu bl-astroloġija, b'din il-kewkba. Tom sinjali li mhumiex is-sinjali tal-fejqan, tal-morda, il-qawmim mill-imwiet, is-sinjali li tal-poplu ludi, il-daw tom sinjal differenti għaliex hekk fehmu huma. Alla kapaċi juża lingwaġġi differenti ma' nies differenti imma l-kol iwassalhom lejn Ġesu. Ġesu darba minnhom fil-Vanġelu ta' San Ġwan għalilna ħadd ma jiġi għandek il-missier ma jiġdux lejja. Mela l-fatt li daw il-maġi qed jinġibdu lejn Ġesu, allura l-missier li qiegħed jiġbidhom. Il-poplu ludi Alla jiġbdu lejh u jwasslu għal Kristu bl-istorja tas-salvazzjoni, il-daw il-maġi jinqeda bil-ħolqien. San Bonaventura jgħid li Alla tana żewġ kotba, il-Bibja u l-ħolqien. Fil-Bibja nsibu l-interventi tal-Alla fl-istorja tal-poplu ludi tal-Knisja, u fil-ħolqien nsibu l-meravilji l-intervent tal-Alla fil-ħolqien. U dawn il-ġiex modi huma wkoll li mhumiex kontra xulxin, imma jikkumplementaw il-xulxin għax huma tnejn ħidma tal-Alla anke fi żminijietna. Għandna nies li jiġu għand Alla bl-esperjenza tal-Knisja, bl-esperjenza tal-kelma, etc. U għandna nies li l-mulej jiġbidhom lejh permezz tal-ħolqien, permezz tax-xjenza, permezz tan-natura. Imma l-puntu li jiġbidhom lejh kollox idur madwar Ġesu. Issa jekk il-mulej juża lingwaġġi differenti, kemm anke aħna eżistier nitalmu anke xi drabi ma' nies differenti nużaw il-lingwaġġ tagħhom. Kemm għandna bżonn eżistijej, għandna bżonn kbir fil-Knisja anke f'Malta. Għandna bżonn artisti kattoliċi jitkellmu l-lingwa tal-arti biex jiġbdu nies lejn Ġesu. Għandna bżonn kantanti kattoliċi illi jużaw il-lingwaġġ tal-kant biex jiġbdu nies lejn Ġesu. Għandna bżonn nies li kapaċi fit-teknoloġija jitkellmu l-lingwaġġ teknoloġiku biex iwasslu l-nies għand Kristu. Għandna bżonn nies kittieba, filosofi, ħassiba li jitkellmu dak il-lingwaġġ għal nies li kapaċi jifhmuh u jwassluhom lejn Ġesu. Kemm għandna bżonn eżistijej noħorġu minn ċerta raqda u nidħlu fil-kreattività tal-Ispirtu Santu u nitolbuh din ir-realtà. Ma nħallux dawn ir-rieqda ġewwa fina, imma nħallu l-mulej jużana biex niġbdu tant u tant persuni. U l-aħħar ħaġa nixtieq ngħid il-Vanġelu li daw il-maġi jagħmlu mixja eżistijej. Mixja li tibda iva bil-lingwaġġ li jafu huma, il-ħolqien, l-astroloġija, imma l-astronomija, skużawni, il-kwikeb, għax l-astroloġija għandha x'taqsam ma' qari ta' xorti affarijiet li huma ħżien, eċetera. Jibdew minn hemm sakemm jasal il-mument li taqgħu anke mal-kelma tal-Alla.
meta jgħidulhom milli skont il-kelma da tarbija l-Messija kellu jitwiled ġewwa Betlem, etc. Huma Alla li jaraħ li jmexxi l-bniedem pass pass. Aħna wkoll għandna bżonn l-esperjenzi, l-lingwaġġ tagħna u għandna bżonn il-kelma tal-Alla li trassaqna li dak li aħna qegħdin infittxu, il-kelma tal-Alla turina lil min qegħdin infittxu. Il-puntu li kollox idur madwar Ġesu eżisti. U meta l-maġi jiltaqgħu ma' Ġesu, l-anġlu jwissihom biex ma jmorrux lura ant Erodi, ma jaqbdu triq oħra. U din hija l-esperjenza katana. Erodi huwa simbur tax-xitan, illi xi drabi jitħaq bina jipprovejdilna affarijiet anke li huma tajbin, għallhom li jrid jadura lil Ġesu saħansitra. Imma huwa qarrieqi, rrid joqtol lil Ġesu. U l-anġlu jikxef l-ingann. U huma jobdu lill-anġlu kif għamel Ġuseppi li kien jobdi lill-anġlu f'daw il-ġrajiet kollha madwar il-miliet u jaqbdu triq oħra. Meta aħna nintaqgħu ma' Ġesu ma nistgħux naqbdu lura triq ta' Satana. Ma nistgħux naqbdu lura triq ta' dnub, ma nistgħux naqbdu lura triq tax-xitan, it-triq tal-qerq tad-dinja, triq tal-ingann. Imma rridu nimxu fit-triq tal-kelma tal-Alla. Il-maġi jimxu l-qudiem jaqbdu triq mibnija fuq il-kelma li tom l-anġlu. Aħna meta niltaqgħu ma' Ġesu vera, il-ħajja tagħna trid titbiddel u flok tkun mibnija fuq xejt moħħi, fuq xejt il-maġġoranza, fuq xejdu n-nies, fuq xejdu l-bib, fuq xejt marti, żewġi u l-familja, ħajt li timbena fuq xejt Ġesu x'qalinna fil-kelma tiegħu. Hija l-eżisti dawn ir-riflessjonijiet madwar dan il-Vanġelu hekk iwasluna ħalli aħna niskopru minn ġdid il-Ġesu, inkunu strumenti fidejh ħalli Ġesu permezz tagħna jista' jilħaq l-oħrajn, nitkellmu l-lingwaġġ tan-nies ta' żminijietna ħalli jifmu il-mulej bil-lingwaġġ tagħhom, ilqgħu n-nies mal-kelma tal-Alla, nintaqgħu ma' Ġesu fil-verità u naqbdu triq differenti milli qed ngħixu, triq iktar radikali mibnija fuq il-Vanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu.